Wara l-allegazzjonijiet serji ħafna li ħarġu dwar l-eks Prim Ministru Joseph Muscat li llum mhux biss u deputat iżda huwa wkoll konsulent tal-Prim Ministru, jidher li Roberta Bela qed kaxkar saqajh biex keċċieħ u Bela għadu qed iżommijaw kemm lil Muscat kif ukoll id-deputat Konrad Mizzi li reġa' qed jissemma fl-iskandlu tal-Montenegro. Meta tard il-ħadd fil-għaxija kien intervistat fuq il-medja laburista, kulħadd stenna li Bela se jikkundanna l-istorja li ħarġet fit-Times dwar il-kuntatt li allegatament kellu Muscat ma' Jorgen Fenek f'Novembru li għadda biex jistaqsih jekk jiġkembri jissemmix fir-recordings tal-Middleman. Qudiem din l-istorja xokkanti dwar il-konsulent ekonomiku tiegħu, Roberta Bela ma lissen l-ebda kelma. F'din l-intervista wara jum sħiħ fil-muta, l-ewwel kliem li lissen il-Prim Ministru kienu dawn. Kemm jinkburi f'dan il-mument fejn tara laqda f'dan il-partit kemm hija b'saħħitha. Dwar it-tellieq għal deputy leader ġdid, Bela qal li l-proċess għas-suċessur ta' Chris Cardona mingħajr ma semmih bismu se jibda tnejn. U konferma wkoll l-aħbar ta' Net News li żvela li Bela irid ibiddel l-istatut biex jalaq il-bieb għad-deputati li huma kritiċi u fil-miftuħ qed jopponuh, speċjalment fil-mod kif qed jaffaċċja l-kriżi preżenti fil-grupp parlamentari tiegħu. Roberta Bela fl-ebda mument ma ringrazzja lil Chris Cardona għax-xogħol li wettaq fil-partit u ma semma xejn dwar litra ta' riżenja e kif ħafna delegati qed jinsistu li din litra effettivament ma teżistix. Matul l-intervista Roberta Bela qal li l-politika iħajja ta' ħafna sagrifiċċju. Fil-moment li jibda ġej il-mewġ, jibdew ġejjin id-diffikultajiet, inti tiktar trid tiffoka, toqgħod attent u tibqa' dejjel qudiemhom. U insista li bħalissa qed nibrillaw fil-governanza tajba u li qed indawru l-affarijiet bil-kontra.